Mis-7 ta' Ġunju tal-2019 il-vapur MV Nikolaos ġie jiswa lill-poplu Malti Wawċi xejn anqas minn 10 miljun euro f'kirjiet. L-informazzjoni ħarġet fi storja pubblikata fil-mument kif dan il-vapur antik u li mhux aċċessibbli għal kulħadd huwa raba' vapur fl-iskeda tal-Go Channel. Iżda l-arranġamenti li saru għal kirja ta' dan il-vapur jixelu diversi botot u jqajmu qatt ta' mistoqsijiet għaliex bil-flus li l-poplu Malti Wawċi qed ikun imġiel joħroġ ta' kuljum fil-kirja tiegħu, il-gvern faċilment kien jaqbillu li jikkommissjona l-bini ta' raba' vapur li jkun wieħed modern jew inkella li jdur dawra ma' swieq internazzjonali u jixtri f'kundizzjoni ferm aħjar il-vapur meħtieġ għat-traġitti bejn iż-żewġ gżejjer. Fl-artiklu intqal li tal-mistħija kif issa ddew sentej u l-gvern baqa' dej b'din il-kirja ta' 13,000 euro kuljum u issa qed jirriżulta li ħafna drabi l-MV Nikolaos ma jitħaddimx b'mod regolari. L-artiklu ikompli li assolutament ma tagħmel sens li l-gvern jikri vapur bħal dan u joħroġ kważi mal-5 miljun euro fis-sena f'kirjiet. Ħaddiema u nies li tkellmu ma' il-mument qalu li huma għadhom sal-lum ma jistgħux jifhmu d-deċiżjoni tal-gvern li jikri vapur skadut li sa qabel ma bdiet il-kirja tiegħu kien abbandonat u mimli sadit. Ħaddiema li tkellmu ma' il-mument qalu li kien hemm okkażjonijiet meta l-kumpanija naqset l-iskeda b'mod drastiku u spiċċaw direttament batew ħaddiema tal-Go Channel li ilhom mal-kumpanija snin twal u dejjem taw l-aqwa servizz anke fi żmien li ma kienx hemm ħaddiema biżejjed u fi żmien meta kellhom jagħmlu sakrifiċċji biex ilaħqu max-xogħol.